Il-ġimgħa tal-ewwel ġimgħa tal-Avvent. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 9, versi minn 27 sa 31. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien għaddej minn hemm, marru warajh żewġ omja jgħajtu u jgħidu: Bin David, ħenna lina. Meta mbagħad daħal id-dar, l-omja resqu lejh u Ġesu qalilhom: Temnu intom li jien nista' nagħmlu dan? Qalulu: Iva mulej. Imbagħad messilhom għajnejhom u qal: Mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħulhom. Ġesu widdibhom bisħieħ u qalilhom: Qisu li ħadd ma jsir jaf b'dan. Iżda dawk ħarġu u bdew ixerrdu l-fama tiegħu ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ġesu ipoġġi mistoqsija lit-tallaba omja: Xi triduni nagħmlilkom? Ġesu rid jgħaddihom minn prova biex iħeġġeġ il-ħerqa u l-fiduċja tagħhom fil-qawwa tiegħu. Il-fidi tagħhom kibret hekk kif huma wieġbu għall-kelma ta' Ġesu bit-tama u bil-konfidenza. Ġesu tom lura d-dawl kemm dak fiżiku kif ukoll dak spiritwali għar-realtà tas-saltna tiegħu. Il-fidi tiftħilna triq biex naraw il-qawwa tas-saltna ta' Alla u biex f'ħajjitna nesperjenzaw il-preżenza tiegħu li tfejjaqna. Il-kelma ħniena letteralment tfisser soba tal-qalb. Imma l-ħniena hija aktar milli wieħed iħoss jew jisob bih għal qagħda ħażina li jkun fiha ħaddieħor. Il-ħniena tmur lil hemm is-soba li tneħħi s-sofferenza. Persuna ħanina taqsam fil-qagħda imwera u sofferenti ta' ħaddieħor daqs li kieku kienet tagħha stess. F'Ġesu naraw il-milja tal-ħniena ta' Alla u l-qawwa tas-saltna tiegħu. Qawwa li ssalvana mill-mewt u d-distruzzjoni, li taħfer id-nubiet u li tolli it-toqol tal-ħtija u li tfejjaq in-nuqqas ta' saħħa u teħles lill-oppressi. Ġesu qatt ma jirrifjuta li jġib il-ħniena ta' Alla lil dawk li l-aktar ifittxuha bil-ħerqa. Kif nistgħu infittxu u naqalaw il-ħniena ta' Alla? Alla jagħti ħniena lil dawk ta' qalb umli, dawk li jarfu il-bżonn tagħhom ta' Alla u l-ħniena tiegħu, kif ukoll tal-qawwa tal-fejqan. Il-fidi idon li Alla jagħtina bla ħlas biex tenna narfu lil Alla b'mod personali, biex nifmu il-verità tiegħu u biex ngħixu fil-qawwa ta' mħabbtu. Biex il-fidi tkun effettiva, trid tkun maquda mal-fiduċja u l-ubbidjenza, sottomissjoni attiva lejn Alla u rrieda soda li tagħmel dak kollu li hu jikkmandana. Intara fil-bżonn għal Alla, għal grazzja tiegħu li tfejqek u tfittex lil Ġesu bl-istess mod kif fittxewh it-tallaba omja bil-persistenza tal-fidi u fiduċja fit-tiba u l-ħniena tiegħu. Mulej, enni nirsaq lejk b'konfidenza
u fiduċja fil-qawwa u l-ħnina tiegħek li ssalvani. Aziza Marija, Omm il-ħniena, itlob għalija biex inħalli l-ibnek jeħlisni mid-dubji u n-nuqqas ta' twemmin, ħalli nersaq leh b'konfidenza u nitlob b'insistenza u bil-fidi li jrid jara fija. Enni ma biex miegħek b'mod speċjali bit-talba tar-Rużarju, it-talba li fija nimmedita il-misteri tal-Vanġelju, nitlob biex is-saltna ta' Alla isseħħ f'ħajti, f'tamadwari u anki biex nintraba dejjem mar-rieda mqazza tiegħu bl-istess mod kif għamilt inti. Grazzi ma, grazzi Ġesu. Amen.